Ġestu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Qadis tiegħu tkun magħkom ilkoll. Jeħudi niftħu qalbna biex nissimgħu u nirċievu il-kelma tiegħu. U Alla ta' dejjem tista' kollox inti tibgħat il-kelma tiegħek u ibnek huwa dak li jimxi magħna u jfissirilna. Għatina l-Ispiritu Qadis tiegħek biex din il-kelma tkellem lilna kif kelmet id-dixxipli ta' Emmaus. U aħna wkoll jinfetħu għajnejna biex inkunu nistgħu niskopruk u narawk bi Kristu sina. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li tnejn mid-dixxiepli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitfixklu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' mixi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U hu għalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom, intom u mixja? Huma waqfu, ħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Klejofa u jieġeb u qallu: int waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Saqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem, quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħha taf f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għall-mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa, fuq kollox, ġa għaddew 3 jiem minn din il-ġrajja. Iżda wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli u li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalulu n-nisa, imma lilu ma rafx. Għalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti, u ma kellux il-Messija jbagħat dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha jfissrulhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuq. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' birruħu li kien sejjer jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kienu fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs, għal il-barka, qasmu u tawlhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda qab minn qudiemhom, u wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebbsa qalba ġewwa fina u huwa jitkellem fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura? Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura lejn Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u lilhom sabuhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: ilmu lejqam tassew u der lil xmum. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej.
Wieħed mill-qaddisin kbar tal-Knisja San Efrem tas-Sirja jgħid li l-ikbar dnub li jista' jagħmel il-bniedem illi ma jgħix bl-enerġija tal-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. F'din il-qawwa kbira, din il-gravità li lilna mit-toqol tal-ħajja li niżilna l-isfel terfana il-fuq. Jekk hemm kelma li tiddeskrivi il-wiċċ ta' Alla tagħna hija li huwa Alla tas-sorpriżi. Jaħsdek, jaħdem b'modi li normalment aħna ma nimmaġinawx. U għalhekk importanti niftakru din l-lezzjoni divina qed issir propju f'dan il-misteru kbir tal-Għid. U l-qari li għandna llum li ġie proklamat fil-knejjes kollha joħodna fl-istess jum tal-qawmien. Bdejna bin-nisa kien għadu laqqas sebaħ, il-Vanġelu jgħidilna li kien għadu dlam u n-nisa marru jiġru ħdejn il-qabar. U jispiċċa fil-Vanġelu tal-lum li qabel ma jitlaq Ġesu jgħidulu ibqa' magħna għax il-jum wasal biex jispiċċa. U allura anke lina importanti li nidħlu f'dan il-jum tal-qawmien għax biex tifhem il-Ġesu Kristu. Hemm dik li tissejjaħ ċavetta interpretattiva li tiftaħlek id-dimensjoni ta' minu Ġesu. U jekk hemm ċavetta li tiftaħ id-dimensjoni ta' minu Ġesu hija dejjem l-immaġni tiegħu bħala ir-raj tajjeb. Ġi fid-dinja jfittex in-nies, ifittex il-Zakkew, ifittex id-dixxipli, ifittex lis-Sammaritana, ifittex in-naġa l-mitlufa, in-naġġ tiegħi jisimgħu leħni, jien nitlaq id-99 biex infittex il-waħda. U anka wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet biex nifhmu lil Ġesu huwa r-raj li jibda jfittex in-naġġ. Imur ifittex il-mara in-naġa Marja ta' Magdala tibki, imur ifittex lil Pietru ħdejn il-baħar, imur ifittex lil Tumas li ma kienx magħhom. U llum ifittex id-dixxipli ta' Emmaus. Forsi aħna noħduha for granted għax dan il-test nafuh. Ma naħseb ftit nagħtu każ il-profondità tiegħu. Jifin jekk verament dan niċċelebrawha vera, jekk intom temmnu li Kristu qam mill-imwiet. U li l-istorja tad-dinja kollha ddur ma' dan il-fatt. U jekk Kristu verament huwa liben tal-ħaj li ġi biex isalva d-dinja kollha. Fil-jum li qam mill-imwiet, ħajjagħmel satej jimxi ma' tnejn mid-dixxipli tiegħu. Xejn sew. Fis-sens da ħajjaħli l-ħin ma' tnejn jekk irid iwassal l-aħbar lid-dinja kollha. 60 stadju huma satej mixi. Imma dan huwa Alla tagħna, Efriem tas-Sirja jgħid ġejt biex tfittex il-ladam. U meta dort id-dinja kollha ma sibtux bqajt niżel ġo l-infern biex ittellaw minn hemmhekk. Għax inti ma tħalli qatt il-bniedem, Alla tagħna qed ifittex. Alla tagħna jixtieq li f'dan il-jum tal-qawmien ikun hemm aħna wkoll. Impressjonanti ħafna li C.S. Lewis, artist tant bravu, li kiteb tant kodba, għandu din l-immaġni li aħna nibnu ħajjitna u jsejħilha House of Cards. Qed nibnu darna bil-ħitan tal-karti. Kurrieħ li jagħmel iwaqqaħilna. U qudiemna insibu żewġ dixxipli ta' Ġesu, il-Vanġelu jgħidilna l-isem ta' wieħed minnhom kien jismu, smajtux kien jismu llum? Kleofa? Intom qegħdin hawn, right? Nara konkwit iżejjed jiena. Wieħed minnhom kien jismu Kleofa.
Għaw min jgħid li kienu koppja, għax taħt is-salib ta' Ġesu kien hemm, tiftakru min kien hemm ommu, oħt ommu, Marija ta' Magdala u Marija ta' Kleofa. Jista' kienet il-mara ta' Kleofa li kienu koppja li mixin wara Ġesu, imma f'mument partikolari ta' Ġesu li kienu mixin warajh, li forsi din il-mara baqgħet taħt is-salib man-nisa, mitilhom. Isir it-terremot, isir ir-riħ li d-dar kollha li bnew il-mixja kollha wara ta' Ġesu ġiet fix-xejn. U jiena naħseb dan huwa mument importanti ħafna, żewġ minn nies diżappuntati ħafna. Diżappuntati għax qatlulhom lill-ħabib tagħhom, il-Ġesu, b'mod vjolenti, diżappuntati għax kienu jimxu warajħu kienu jemnu li hu l-Messija u dal-Messija spiċċa taħt il-vjolenza, diżappuntati għax ilhom jistennew 3 ijiem u qisu ma ġara xejn, diżappuntati għax huma tqal f'qalbhom. U jagħmlu vjaġġ lura dan, Ġesu Kristu dejjem jgħidilhom ejjew warajja u daw jagħmlu vjaġġ lejn raħal li fil-Bibbja ma jissemma qatt. Qatt, Emmaus. U aħna wkoll jiena nħoss li dan il-Vanġelu hekk din l-enigma tal-ħajja. Ħafna minna ngħixu b'ħafna diżappunti. U min għax farraklu żwieġ, u min għax għandu l-mart, u min għax il-familja ma jkellmuhx, u min madwarna kien ħarsu sewwa lejn qalbna. Issib ħafna nies li huma għaddejjin minn diżappunti kbar, li kellhom expectations għal ħajja kienu qed jistennew xi ħaġa, tiltaqa' ma' ħafna nies li jgħixu waħedhom. Illum mort inżuri xi ħadd jiena mara tgħix waħedha u ħin kollu tgħid jiena waħdi. U ċerta tmarida lura l-biża' kbir jekk tkun waħdek u jtik ħasħażin x'għalek xi ħaġa waħdi. Aħna madwarna nsibu ħafna nies li jgħixu f'diżappunti kbar. Jew għax mitilhom xi ħadd, jew għax għandhom tfal b'diżabilità, jew għax għandhom tfal jieħdu droga, jew għax għandhom il-mard. Impressjonanti madwarna kemm hawn dbatija. U quddiem id-dbatija x'tagħmel? Aħna ngħidu fil-psikoloġija or fight or flight, taħrab. Tant tkun qawwija dbatija li ħafna jaħarbu. Għaw min jaħrax miż-żwieġ, għaw min jaħrab mill-vokazzjoni tiegħu, għaw min jaħrab fuq ix-xogħol jaħdem bla doċċ, għaw min jaħrab fil-xorb, għaw min jaħrab fil-lob, għaw min jaħrab fid-droga, għaw min jaħrab fit-tindif, il-ħin kollu jnaddaf il-ħġieġ jagħmlu x-xira tal-ħamri jew ġeħam iġomlu, għaw min jagħmel ħajtu kollha jaħrab. Easy ħafna. U hawnhekk għandna żewġ persuni li huma mkissra. U d-dinna jidru żewġ persuni li rridu jinqataw mill-komunità li kienu fiha. Iħossu li ħajjithom fallit. Il-qawmien ta' Ġesu jidħol propju f'din l-erja. Bl-Ingliż ngħidulu grieve, meta jmutlek xi ħadd, jew tirrealizza għandek kanser, jew għandek il-mart. Aħna ngħaddu minn process of grieve. Li dal-proċess tal-grief għandu stages partikolari. Fosthom għandu l-istage ta' depression, meta ma jkollok abtit il-ħadd u xejn, u aħna madwarna ngħixu b'ħafna nies li weħlu f'dan l-istat f'ħajjithom, jitlu f'depression u ma jħorġux minnha. Neħħilek kull toma tal-ħajja, kull gost tal-ħajja, kull dreams tal-ħajja. Għaw min jeħel fir-rabja jekk nisimgħu il-vuċi tad-dixxipli hija vuċi rrabjata, aħna konna nittamaw li daħaj salba l-Iżrael, immissa. Dawn huma nies li tant huma mweġġa xi ħaġa li tagħmlilna dbatija, id-dbatija ma tagħmilniex qaddisin l-aħwa ta' fil-Knisja jibnejdu li min ibati jsir qaddis mhux vera, Jrid ikollok l-ispirtu talla biex id-dbatija id-dawwara fi qdusija. Normalment id-dbatija meta nkunu muġuħajn ta' minna ħafna qar milli aħna. Jekk ikollok xi darsa tuġak lejl sħiħ, jew ikollok uġieħ ġo darek xi lejl sħiħ, jew ikollok ma nafxiex, normalment mhux qaddis issir. Fil-fatt għandna żewġ persuni li kienu qegħdin igergru.
U naħseb din hija importanti ħafna nirrealizzawha. Dawn iż-żewġ persuni huma mera tagħna meta l-affarijiet imorru ħażin. U waħda mill-iktar affarijiet kbar li tagħmlilna dbatija hi li ma tħallikx tara tamik. Bħar-rabbja, ħejdu għar-rabbja, tillifa ta' laqqas beda jara. Dal-persuni tant kienu assorbiti fid-dbatija. Tant ma setawx jaċċettaw anke l-kelma ta' Ġesu nidrob ir-raj u l-merħla tinxterdet totalment. Tumas ma kienx magħhom, talaq x'imkien ieħor. L-oħrajn telqu Galilija. Dawn telqu kulħadd sejra rasu. L-komunità li Ġesu waqqaf titfarraq totalment. U għalina din hija importanti għalfejn aħna ngħaddu minn dawn is-sentimenti. Normalment ngħaddu minnha ma xi konna expectations, konna nistennew, konna nittamaw, ħafna mid-dbatija tagħna hija meta dak li nixtiequ jew li weduna ma jasalx. Ħafna mid-dbatija l-Buddisti jgħidu li d-dbatija u għandhom raġun marbuta mal-expectations. Jekk qed nistenna xi ħaġa ma tiġix, ħankun ħafna rrabjat. Dawk kienu qed jistennew xi ħaġa u l-istorja ġiet mod ieħor. Il-grief qisha fir bniedem imbeżza. Żewġ minn nies li tant huma assorbiti bid-dbatija li kienu qishom qegħdin ġo black hole ma jistgħux jaraw. Jgħidu l-black holes tan-natura li hemm fl-univers tissakkja kollox. Laqas id-dawl ma jgħaddi il-black hole. U aħna xi kultant meta nkunu weġġajn, meta nkunu diżappuntati, meta n-nies ta' madwarna jonqsuna u meta nħossu lil Alla l-bogħod nidħlu ġo black hole, qisu ma jkunu nistgħu ninqalgħu minnha qatt. Għax il-problema kbira tal-bniedem hija l-immaġni ta' Alla. Min hu dan Alla? Jekk Ġesu ta' Nażaret veru li bent Alla, allura dan mitek. Għadna għadu for granted, ta' jisu għadna naraw slaleb sbieħ u Ġesu ta' qalb ħelwa u li għadna ma nindunawx li s-salib huwa violenza kbira. Is-sena kelli grazzja jiena li fil-ġimgħa l-kbira għamilt meditazzjoni fuq il-liżar ta' Kristu. U ngħidilkom il-verità kelli nistudja ħafna x'ma qatt ma għamilt din x'hemm fil-liżar ta' Kristu, x'hemm dik l-immaġni li hemm fil-liżar ta' Kristu. Imma ħin minnhom hekk niftakarni waqaft qed nistudja biex nagħmel din il-lecture u tant impressjonat il-Ġesu Kristu tawh 100 f'dak li hemm fil-liżar hemm 120 daqqa. Kull daqqa li ħa kien fiha 3 ħadidiet. Jiġifieri 120 times 3. Ġol ġisem tal-liżar daqqiet u ġol rasu d-dem daqqiet li ħa iktar minn 700 daqqa. Immaġinaw daw id-disċipli, jaraw il-Ġesu umiljat, arwin tuta, isawtuh 120 darba, jaqa taħt is-salib għax qas kien jifilħu, imsammar bl-imsimer fuq is-salib, imut f'gat, tinqasam qalbu. Falliment totali, u da ma jagħmel xejn. Qajjem il-mejtin, dan jagħti d-dawl lill-omja. Il-karba li hemm fuq is-salib hija wkoll il-karba tagħna salva oħrajn li lu nnifsu mhux kapaċi jsalva. Jekk inti li bent Alla inżel minn fuq is-salib u nemmnu fik. Din il-karba li jgħidha l-Ħalliel hija ħafna drabi it-talb tagħna kollu miġbur. Għandi t-tifla marida ma tagħmel xejn. U għandi l-ommi qiegħda tmut u li ieħor b'diżabilità u li ieħor għandu accident u jien niġijaw ta' pinu u madonni u kuruni u talb u ma jagħmel xejn Alla. Alla fejn hu? Ħafna nies ma jemmnux f'Alla imħabba l-immaġni żbaljata ta' Alla jekk jista' kollox għalili ma jgħinx. Din hija l-immaġni ta' Alla. Hemm saċerdot Taljan qed jagħmlulu anke kawża ta' qdusija David Maria Toroldo. Li għandu dil-kwotazzjoni li għalija tiffitja ħafna llum jgħid jekk tiżbalja fuq Alla żbaljare su Dio u għallar żball li tista' tagħmel x'mbagħad kollox jiġik ħażin. Jekk tiżbalja fuq Alla tiżbalja fuq il-ħajja, tiżbalja fuq l-istorja, tiżbalja fuq id-dinja, tiżbalja fuq il-bniedem, tiżbalja fuq hekk innifsek, tiżbalja fuq il-futur. Għax li ssir taf li l-Alla qisha ir-riga li ħatkejjel biha.
Jekk inti minn għalik li metru huwa daqshekk, u ħajdulek aqta' biċċa drab ta' 10 metri, kollha ħad tiġik ħażina, għax il-meġer huwa ħażin. Daw id-dixxipli kienu qed jagħmlu mixja, imma l-immaġni tagħhom ta' Alla kienet għadha mhijiex ippurifikata. Għalihom Ġesu ta' Nażaret tilef u dak kollu li qal allura ma jagħmel sens. Il-ħażen kien iktar importanti mit-tjubija tiegħu. Fil-fatt Ġesu jinsisti ħafna jgħidulhom intom għandkom qalbkom ibsa, sklerokardija. Kemm impressjonanti x'jagħmel Ġesu f'dan il-vjaġġ. Tafu li dan it-test huwa t-test li għażel l-isqof tagħna bħala programm ta' dioċesi. X'għamel Ġesu ta' Nażaret ma' dawn in-nies? Jimxi magħhom. Number 1. Il-ħajja nisranija hija vjaġġ, xi tfisser vjaġġ? Vjaġġ jieħdok minn post għal ieħor. Dawk kienu sejrin x'imkien, sejrin il-bogħod, jaħarbu mill-komunità. U Ġesu Kristu jidħol fil-vjaġġ u jimxi magħhom. Kemm profonda dinu, min huwa Alla tagħna? Dak li jimxi mal-bniedem, kif Alla mexa ma' Adam ġol ġnien u kien jitkellem ma' Adam meta ħalaq il-bniedem, Alla f'Ġesu Kristu jimxi ma' żewġ dixxipli tiegħu li kienu għaddejjin minn troma. X'jagħmel iktar Ġesu ta' Nażaret? Jistaqsi. Din ukoll hija tal-bliegħ, aħna minn għalina li Alla għandu ħafna risposti. Kieku jien kon Ġesu ta' Nażaret li ħadt il-passjoni, kien ġol qabar u qam u mburdej daw id-dixxipli. Ħanoqgħod insaqsihom x'intom tgħidu bejnietkom. Imbagħad iduru fuq Ġesu ta' Nażaret li kien profeta u Ġesu xejdilhom. X'ġara? Iduru leħdu inti li blaħ li ma taf ġara. Kulħadd jaf ġara. Kien jaf ġara naħseb. Ġesu kellu kapaċità kbira li aħna m'għandniex li jisma'. Kien jafa l-istorja ġarraba hu. Imma jekk hemm xi ħaġa li għandna bżonn bħala bnedmin quddiem il-mumenti ta' tbatija xi ħadd li kapaċi jismana. Carl Jung li kien psikanalista jgħid il-bniedem jibda jfiq x'kien jisimgħu xi ħadd ta' vera. Għalhekk aħna għandna s-sagrament tal-qrar fejn wieħed jista' jgħid sigriet ma' qassis u ma jgħidu l-ħadd, għandna counselors li tmur għand xi ħadd u taqsam qalbek, tgħid l-istorja, forsi inti f'daqgħu il-ħin tibda tħossok li qisu għandi l-materja u xi ħadd faqaħilek. Ġesu l-ewwel jimxi, imbagħad isaqsi, imbagħad jisma'. Waħda mill-ikbar rigali li nistgħu nagħtu lill-oħrajn hija li nissimgħuhom. Aħna kollha rridu ngħidu, rridu nagħtu l-answer, rridu nagħtu s-soluzzjoni. Ġesu ta' Nażaret fil-jum tal-qawmien joqgħod jisma' lid-dixxipli tiegħu. Igergru jgħidulu x'ġara. L-istorja kien jafuha kollha daw, mhux hekk. It-test jgħidilna eżattament il-qawmien li n-nisa marru filgħodu, raw l-anġli, mbagħad marru l-irġiel u ma raw xejn, għalulhom kollox dawn. Imma m'hemmnuhomx dawn hu, ġejjin bl-anġli issa da. Aħna din ma stawx nifhmu għax dan huwa raġel mejjed. Sa fejn nafu jiena ħadd ma qam mill-imwiet. Daw telqu lil hemm u das fallil. Daw raħġu l-qabar. U din hija xi ħaġa mill-iktar impressjonanti. Qabel ma nitkellmu hemm bżonn nisimgħu. Jekk il-kmandament il-kbir ta' Iżrael hija Xema Iżrael, isma' Iżrael. Jekk titħobb il xi ħadd waħda mill-iktar affarijiet kbar li tista' tagħmel hija tisimgħu. Mhux ittieħ is-soluzzjoni imma tisimgħu. U x'jagħmel Ġesu wara li jisma'?
Jagħmel dak li suppost jagħmel il-verb, il-kelma, il-logos ta' Alla. Jagħti spjegazzjoni, jagħtihom dawl kif jaraw id-dinja. Jiena għamil żmien nistudja Ruma u kont immur lectures għax interessawni tal-arti. U dejjem kont inkun iċċassat meta jkun hemm studjus tal-arti li juħdok x'imkien, eżempju niftakarni darba minnhom ħadna l-Vatikan jispjeganna il-Madonna tal-Pietà ta' Michelangelo. Ġieli rajtu għall-Pietà ta' Michelangelo? Jien kont rajt 1000 darba, mhux vera? U jkun hemm dan il-professur brafu, u minna jidna qed tarawha din Madonna għalfejn għandha saqajja miftuħin ħafna. Għajdik qed tweldu lil Ġesu, mhux qed toqtlu. Bħal mara li qed twelleb saqajja miftuħa. Bqajt ħares leħja qatt ma rajta hekk. X'kien femmi lill-professur kull darba li mmur il-Vatikan u nara il-Madonna, jien nara mill-lenti differenti milli kont nara qabel. Jew niftakar darba morna naraw il-Knisja ta' Ġesu tal-Ġiżwiti, hemmhekk hemm spot ġo l-art jekk toqgħod fiha tara s-saqaf kollu kif suppost tara niftakar jien noqogħdu fin-nofs. Waraw il-perspettiva tas-saqaf, jekk toqgħodu fil-ġeb mhux ħatarawha ħażin. Dan il-point hija il-point li vvinta l-artist biex tara s-saqaf kollu. Inħodd Ġesu Kristu llum jagħmel eżattament l-istess. Jiftaħlek għajnejk biex tara r-realtà b'mod differenti. U aħna għandna bżonn min jispjeganna il-kelma. Min jispjeganna ħajjitna, min jispjeganna l-għalfejn ta' din id-dbatija. Dan Ġesu jurihom lilhom mod personali dak li huma waħedhom ma setawx għax għajnejhom kienu magħluqin. Jiftħilhom il-Bibja, il-fidi tiġi mis-smieħ. Taf kemm ħaġa sabiħa li fid-djoċesi tagħna għandna l-lezzja divina li intom illum ma ġejtux għall-quddies imma ġejtu għall-kelma tal-Alla. Il-fidi ma tiġix mill-istatwi, il-fidi ma tiġix skont San Pawl fides ex auditu, mis-smieħ tal-kelma ta' Alla. Alla l-ewwel ħalli lilna ngħidu l-kelma tagħna li ħafna drabi tkun rabja, dwejja, biża. Imbagħad jgħid il-kelma tiegħu biex jinterpreta il-kliem tagħna. Dan huwa l-kelma vera l-bniedem jgħix mhux biss bil-ħobs imma b'kull kelma li toħroġ minn fom tal-Alla. Fetħilhom moħħhom biex ikunu jistgħu jifhmu dak li hemm fl-Iskrittura u ma tafux li l-Messija kellu jbagħti u ma tafux li dan huwa l-mod normali biex jasal fil-glorja tiegħu. U beda jfehmu dak li kien hemm fuqu. U aħna għandna bżonn jekk irridu nsiru nsara, aħna fil-knejjes tagħna għandna nuqqas kbir ta' nsara. L-insara mhux dak li jmorru l-quddies ta'. L-insara huma dawk li l-kelma jassorbuha. Jekk Kristu huwa kelma, aħna rridu nkunu x'imkien fejn nisimgħu jispjegawlna, jiftħulna qalbna biex il-kelma tagħmel sens fil-ħajja tagħna. Jekk il-kelma tkellmek tbiddel lil ħajtek. Jina sammakom din l-esperjenza personali tiegħi, jien kont nistudja saċerdot. Aħna l-MSS ndumu ħafna nistudjaw. Naħseb naqas low aħna jien dom 12 sena nistudja l-qassis, u għawdex 7 snin jew 8, aħna twajla. U jiena fl-aħħar biċċa għaddejt minn żmien diffiċli, kont ħanitlaq mis-seminarju. Kont qed nagħmel teoloġija, diġà qed nistudja l-aħħar biċċa, kont ħansir djaknu. U kont kważi tlaqt. U kien hemm id-direttur spiritwali tiegħi, illum mejjed Patri Piju Sammut li kien qal li isma' Marti qabel titlaq, għalli mara mill-irtir. Għalli mur x'imkien, mur ġurnata x'imkien. U jiftakarni kont mort Birzebbuċa, Arħasan dak iż-żmien, u qiegħed hemm waħdi bil-kwiet nitlob u qed ngħid x'ħan nagħmel bħajti x'ħan hawnhekk diġà kont inni l-kunvent xi 8 snin jew 9 snin, x'ħan nagħmel bħajti għandi nsir qassis m'għandix insir qassis u niftaħ il-Bibja. U nsib il-vers li min jaf kemm kont pritkajtu għamilt laqgħat tal-vocations fuq, mhux intom għażiltu lili. Imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tagħmlu l-frott. U dak il-ħin qudiem din il-Bibja jiena waqaft u qed mela hekk veru għażilni hu. M'għandix option li nitlaq, mhux jien għażilta di. Jekk tażel xi ħaġa inti.
Jien bidlit li ħajti, jien tlaqt minn hemmhekk, il-kelma kelmitni u jien minn dakinhar il-qoddim sal-lum ma nafx hekk ħanitlaq għada mill-qassis ma mhux bil-ħsieb. Imma il-kelma ta' Alla meta tkellmek ta' vera, meta tkellem iċ-ċirkustanzi tiegħek, tbiddillek id-direzzjoni ta' ħajtek. U allura lekk importanti li aħna nissimgħu il-kelma li l-bniedem il-qalb tiegħi ibsa, il-qalb tiegħi bla fidi kemm intom tqal, anzi l-kelma bil-Grik hija vera profonda, bħal mi fil-Malti. Kemm intom boloħ. Boloħ, meta tgħid il xi ħadd tiblaħ jieħu għalih, mhux veru? Ara baħnana għawdex nistgħu ngħiduha, imma jiblaħ. Kemm intom boloħ, il-boloħ huma l-kontra tan-nies għaqlin fil-Bibja. Kemm intom boloħ li qed taraw l-istorja minn naħa waħda. Aħna l-istorja tagħna. Darba mort funerali jiena ta' tifla ta' 12 sena qatt ma ninsih dal-funeral. U fil-pridka s-saċerdot kien għamel din l-immaġni li weħlet miegħi. Għamel l-immaġni ta' meta wieħed ikun qed jagħmel ir-rakmu. Mhux illum il-għanu bil-magna r-rakmu, meta għamel rakmu bl-idejn, minn quddiem ikun hemm disin, imma minn wara ikun hemm ħafna ħajt, li ma jqogħdux jagħtu każ. Xi ventar tal fil-knejjes tar-rakmu minn wara ikun hemm qisu ċikċivogu. Imma minn quddiem ikun hemm disin sabiħ bil-kuluri, bid-deb. U da s-saċerdot fil-pridka kien qal meta jmutlek xi ħadd bħal tifla ta' 12 sena, aħna naraw id-dinja minn wara, imma Alla li huwa dak li qed iħid li jaf id-disin qed jara minn quddiem. Isu inti ħadd tibni dar u jiġi l-bennej u l-ewwel ħaġa li jagħmel huwa qalek, iħammel, ikissillek kull ma kellek. Imma dak ma kissirx biex lilek ikissrek, dak kisser biex lilek jibnik. U din hija l-esperjenza nisranija vera. Dik tfisser li tħalli l-kelma ta' Alla tkellem lilek li turik ħajtek mill-lenti differenti. Hemmhekk issib il-paċi f'qalbek. Rikordare, terġa' tiftakar, terġa' korde qalb, terġa' tmur fil-qalb. Remember, terġa' tiġbar il-membri fl-imkien. F'daqqa il-ħin dak il-klim kollu li kien jgħidilhom Ġesu reġgħu ftakruh. Il-ħajja tagħna isa jigsaw puzzle kollha biċċiet, hemm bżonn xi ħadd li jpoġġili l-biċċiet flimkien li jurini l-istampa l-kbira. Il-Alla għadu ħadd ma rah, imma li ben il-waħdini għarrafunna għalinna l-esperjenza tiegħu. Aħna waħedna immaġni żbaljati konna ta' Alla. Ġesu Kristu jurina li l-Alla bħala sorpriża. L-inqas ħaġa li qatt stennew li ħajqum mill-imwiet. Xi salvhom il daw in-nies? Dak li għallimhom Ġesu. L-ospitalità. Ġesu għamel ta' bir-ruħ ħajbqa' sejjer, ma jimponi ruħu qatt. Din hija karatteristika oħra ta' Alla. Alla qatt ma jimponi. Alla ma jistax jidħol ġo qalb li ma tiftaħlux il-bib. Jien fil-bib u qed inħabbat, jekk xi ħadd jiftaħ li nidħol għandu u nagħmmar miegħu, imma jekk ma jiftaħlix. Alla ma jimponi ruħu qatt, jekk trid ejja warajja. Hija xi ħaġa differenti minn aħna xi ħaġa tajba, irrid imbellaħħilek. Għamel ta' bir-ruħ ħajbqa' sejjer. U huma għamlu dak li jagħmlu d-dixxipli, stidnuh joqgħod magħhom. F'dan it-test mill-isbaħ għandna waħda mill-isbaħ tal-biet li għandna fil-Bibja. Jekk Luqa huwa l-unika wieħed li jagħtina it-talba tal-ħallil li fuq is-salib idur lejn Ġesu jgħidu Ġesu ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. U Ġesu qallu illum tkun miegħi l-ġenna. Hawnhekk għandna t-tieni talba. Ibqa' magħna mulej. Mane nobiskum Domine. Ibqa' magħna mulej. Għax il-jum wasal biex jintemm. Alla jixtieq jisma' jekk naqraw id-diskors kollu li jagħmel fl-aħħar ċena jdur kollu ma' din il-kelma. Bil-Grik il-kelma hija menej, min jibqa' fija u jiena nibqa' fih, jekk tibqgħu fija, jekk tinqataw. Daw jagħmlu xi ħaġa mill-isbaħ jistidnuh għall-ikel. Il-Vanġelu ta' San Luqa mimli bi kliet imur jiekol għand
Zakkew imur jiekol, il-ħin kollu jiekol Ġesu. Jilqa l-istidiniet. Hawnhekk tifakkarna mal-ewwel f'Abraham mhux hekk fil-Bibja meta kien qiegħed fit-tinda u ġew dawk it-tliet irġiel u Abraham qalhom ejjew kulu, ejjew qogħdu fit-tinda tiegħi. U x'ħin offra l-ospitalità bil-Grik il-kelma vera sabiħa filoksonija, love of the stranger. Aħna qegħdin f'dinja li nibżgħu minn minnu barrani. Lakin barrani laqas arfuh u jistidnu jiekol magħhom. Taf kemm tagħmel differenza meta tistiden in-nies ikunu parti mill-ħajja tiegħek? Taf kemm tagħmel differenza? Jien kemm inni jgħawdu xi nies fuq sentej issa, jien kull min nara x'għaddejn nistidnu għall-qudies. Ejja l-qudiesa, ejja l-qudiesa, ejja l-qudiesa. Taf kemm ġew nies li qatt ma marru qudiesa stidinthom? Hija r-rol tagħna li nistiednu lill-oħrajn biex iduqu dak li hu tajjeb. Jekk l-insara ikonna l-ospitalità, in-nies jaslu għand Kristu. Jekk ikonna l-knejjes u d-devozzjonijiet biss, ikonna question jekk jaslux. L-ospitalità u x'ħin jidħol fuq il-mejda jagħmel il-ġesti li jagħmel Kristu. Jieħu l-ħobs, jaqsmu jagħtihulhom, imbagħad infetħu għajnejhom. Għad Ġesu Kristu din hija l-ħajja tiegħu, jitma, jaqsam, jagħti. Laqqas kelma waħda ta' kundanna, laqqas qalilhom inni daqshekk magħkom test niffurmakom u nsejtu kollox. Xejn. Ġesu Kristu jiftaħ l-għajnejn, jitma, jagħti l-ħajja u din hija l-istedina tagħna. Aħna mistednin għal dan. Jekk irridu li niltaqgħu ma' Kristu xoxt, aħna rridu niltaqgħu miegħu fil-qsim tal-ħobs. Biddel mulej xortina bħal widin tan-negeb. F'minuta meta jinfetħu għajnejk tara kollox minn perspettiva differenti. Bl-Ingliż ngħidula foresight, tara l-affarijiet imnalla. Darba kelli esperjenza hawnhekk f'Għawdex vera hekk impressjonatni, koppja li għandhom tarbija b'diżabilità serja u minna mir-raġel għalli fader jien għamilt snin niġġielet malla. Għalli sakemm darba kont qiegħed x'imkien u għedt din it-tifla li għandna Alla bata għandna għax jaf li aħna nistgħu nħobbuha. Għax aħna għandna flus biex inżommuha. Meta nduna minn wara, aħna fil-ħajja dejjem hekk naraw ħella minn wara li għaddi. Mnalla. Qabel ma jinfetħu għajnejna nibqgħu omja, mhux tab xejn l-Vanġelu Ġesu Kristu li ħin kollu jfejjaq lill-omja, it-torox biex tisma' biex tara mill-ġdid. Il-qawmien ta' Kristu mill-imwiet huwa mod ġdid kif tħares, huwa mod ġdid kif tgħix. Il-qawmien ta' Kristu mill-imwiet hija l-ikbar sorpriża li jista' jkollok, mhux talli Alla mhux il-bot minnek, talli mexa miegħek satej, talli qatt jistaqsik, talli fetaħlek għajnejk, talli qasam il-ħobs. U talli jerġa' jagħmillek il-konverżjoni l-kbira, tista' terġa' tmur lura, daw reġgħu qabdu huma qallhom il-jum wasal biex jispiċċa, mhux vera, kien għadu jibda. Għax daw jagħmlu satej mixja lura biex imorru mad-disċipli, mal-apostli u jgħidulhom li huma wkoll raw il-mulej. Dik għandha tkun l-esperjenza tal-komunitajiet insara li ma teżistix. Ħafna minna għadda l-Easter u qisu ma ġara xejn. Jaqbad niswiet il-qalb kbir kif il-Knisja tagħna ma tafx tgħix lejt. L-unika ħaġa li għandna flejt, il-kappillan joħroġ ibirek. Il-bqija xejn, isu ma ġara xejn. Il-Knisja tal-bidu kienet tiċċelebra il-għid tal-mulej għal 50 ġurnata, speċjalment it-8 tijiem ta' wara l-qawmien. Aħna għandna bżonn nerġgħu niskopru Kristu xoxt fejn hu. Kristu xoxt huwa dak li mexa miegħek, huwa Kristu xoxt huwa dak li jisimak, Kristu xoxt hu dak li jiltaqa' miegħek, Kristu xoxt hu dak li jiftaħlek għajnejk. Kristu xoxt irid jiltaqa' miegħek. U f'daqqa il-ħin tinduna li inti kont żbaljat, kont qed tara kollox mill-lenti negattiva.
ġili tawkom sorpriża lilkom, jien meta laqt 40 sena kont fil-komunità l-oratorju, rridu tuni sorpriża, jien diffiċli tin sorpriża. U daw daħlu lill-oħti, kelli mamudija, u oħti jatta parza toħodni nikol, u jiena qisu ġo qalbi, qed ma daw kif ma qaluli għal xejn. Qisu soltu jkun hemm grupp ta' nies li kan noħorġu il-patrijiet eżempju, di mal-patrijiet kif laqas indunnaw li għalaqt 40. Imbagħad f'ħin minnhom indunajt dan oħti ħaditni l-oratorju u simpli kien hemm xi 3 mitruħ għall-parti. U ġabu l-patrijiet kollha l-ommu l-missieri l-dan għamlu li doqqu l-qnieba dak knisja, rridu jtuni sorpriża. Ma jiena meta mbagħad skoprejt is-sorpriża, imnalla għalhekk mela ma mortx hemm, imnalla ma qalulix, f'dawn ħin tara kollox minn lenti differenti. Imma jien kelli biċċa nieqsa fil-dejta tiegħi li ħemlu l-sorpriża. Aħna fil-ħajja dejjem għandna biċċa nieqsa. U qabel ma jkollok dik il-biċċa mhux ħadd tifhem ħajtek. Qabel ma jkollok dik il-biċċa, Bonhoeffer jgħid, the sooner that God destroys your illusions, the better it is for you. Alla jkisser ħafna l-immaġni żbaljati li għandna tiegħu. Għax Alla jixtieq li lilna wkoll jagħtina s-sorpriża tal-qawmien. Il-qawmien ta' Kristu mill-imwiet mhix teorija, hija realtà. U nagħlaq kif bdejt, bil-kliem ta' Efriem tas-Sirja, l-ikbar dnub, jekk tgħix ħajtek kollha mingħajr il-qawwa tal-qawmien. X'in tiskopri fil-ħajja tiegħek verament il-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, kollox jieħu dera ġdida. L-istorja tiegħek, ir-raġel tiegħek, it-tfal tiegħek, l-età tiegħek, il-knisja ngħixu fiha, l-komunitajiet tagħna. Fidejh kollox jagħmel sens. Anka l-iktar affarijiet li fajnejna jidru bla sens. Ejjew aħna wkoll bħad-disċipli ta' Emmaus ma nirreżistux li nisimgħu il-kelma tiegħu u li narfuh kull darba li naqsmu il-ħobs u ħajjitna mal-oħrajn. Bil-wifa l-aħwa? Li inti fismuhi jitqaddes il-lisemi tiegħek, jitqaddes il-lisemi tiegħek u tiġi salvnatek u jkun dak li trid inti. Ikun dak li trid inti kif is-sema u hekk dal fl-ard. Ħobżna ta' kuljum. Atina llum. Aħfri lena id-dinubi tagħna. Aħfri lena id-dinubi tagħna.
Missier qaddis aħna rroddulek il-ħajr li inti bagħt il-Ġesu jimxi fit-toroq tagħna, ifittex dak li hu mitluf biex jerġa' jgħaqqad komunità waħda taħt raj wieħed. U llejla aħna wkoll inġbarna għall-kelma nagħmlu tagħna it-talba tad-dixxipli. Ibqa' magħna Mulej għax il-jum ta' ħajjitna wasal biex jispiċċa. Ibqa' magħna Mulej u għamel li aħna wkoll nibqgħu miegħek. Il-Mulej magħkom u tinżel fuqna l-barka ta' dak li lilna jħobbna l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, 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 alleluja.